Dik li kellha tkun ħarġa bejn grupp ta' ħbieb f'Paċeville fil-lejta bejn il-ġimgħa u s-Sibt intemmet b'numru ta' persuni fi bżonn ta' assistenza medika wara li allegatament ġew msawta minn grupp ta' bouncers x'aktarx barranin. Mara li kienet f'dan il-grupp ta' persuni ta' età bejn it-30 u s-36 sena tkellmet ma' dan l-istazzjon u spjegat dak li seħħ. Spjegat kif għal-ħabta ta' satejn ta' filgħodu ħarġu minn stabiliment ta' divertiment f'Paċeville u poġġew fil-premises ta' dan l-istabiliment madwar mejda jixorbu fl-ixkun vodka li xtraw mill-istess post. Imma meta rridu jerġgħu jidħlu lura fl-istess stabiliment bil-fliexkun tal-vodka li xtraw mill-istess post inqala l-inkwiet. U d-bouncer twil ħafna beda jpoppa sidru għalna no. Go out. Għal ġetija xort għamel is-saħħa u daħal u tawlhom il-vodka lil tnejn l-oħra rebqa' qawhem u badda l-bouncer inħaraq lil wieħed ieħor li kien magħna ibbuttaħ li ieħor ibbuttaħ lura u kaxkruhom il-barra. Imma l-bouncer ma kienx sodisfatt. Daqqa waħda bana x'minn fejfas u balla bouncers minn kollu kien kollha molaw u ta' xeba tawhom. Tlieta kontra wieħed. Li wieħed minnhom qabdu l wiċċu faqulu maħniġ, spiċċa b'5 punti ġo gedduhom. L-ieħor ta' xeba banketta tal-injam. Farkuh malar ta' xaqqas waffujtuh bil-banketta sakemm ma qamx iktar, kużinu ieħor li mhux mar biex jagħti mar biex jifred taħdaqqa tagħhom faqgħu għajnejh. U raġel tiegħi li ktar li kien fih big boy, għara qawwi, damu jisum naqra biex innizlu, kif raw l-oħrajn nizlu, u raġel tiegħi ma nizlux daru kollha kontri. U jaqla prova jaħrabilhom qabduh ta' fuq mal-art u jtuħ ta' kemm alla ħalaq bis-sies. Ir-raġel tiegħi biex waqfu jtuħ, inti ddejt jiem, bruħi u ġismi fuq, f'nofs triq, inti ddejt fuq, laj daqqa waħda, ma batwafqu, xirrawni fuq. Komplit tgħidilna li sakemm waslu l-pulizija, dawn il-bouncers kollha sparixxew, bil-pulizija jinformawhom li ma jistgħu jagħmluhom xejn jekk ma jidentifikawhomx. Xejn ma talbux għallhom, eħon nippreża kemm jiġu hawn, rutini l-ismijiet tal-bouncers li taħaddi. U ma baqgħu sejrin lejn il-Poliklinika tal-Mosta fejn ingħataw l-attenzjoni medika li kellhom bżonn. Intant, dan l-istazzjoni jinsab informat li fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd seħħet ġlieda oħra kbira f'San Ġiljan quddiem lukanda ewlenija li involviet madwar 7 żgħażagħ u xufier. Din il-ġlieda minn informazzjoni li għandna minn persuni li raw s-seħħ quddiem wiċċhom kienet waħda kbira tant li ttieħed persuna mimli demm lejn il-Poliklinika tal-Furjana.